22 ta' Awwissu, Il-Verġni Mqaddsa Marija Reġina. Wara l-festa ta' tluħ tal-Verġni Mqaddsa Marija fis-sema fil-15 ta' Awwissu huwa xieraq illi jiġi wkoll iċċelebrat il-post tagħha fost l-anġli u l-Qaddisin bħala ir-Reġina tas-sema u tal-art. Fil-11 ta' Ottubru tas-sena 1954 il-Papa Piju XII bl-enċiklika tiegħu Ad Coeli Reġina waqqaf il-festa tal-Verġni Mqaddsa Marija Reġina u iddikjara li għandha tiġi iċċelebrata mal-Knisja kollha fil-31 ta' Mejju ta' kull sena. Il-festa twaqfet b'tifkira tas-sena Marjana li l-istess Papa kien nieda bl-enċiklika Fulgens Corona fl-okkażjoni ta' eluq iċ-ċentinarju tad-definizzjoni tad-domma tat-tnissil bla teba' tal-Verġni Marija. Wara l-Konċilju Vatikan it-tieni, il-festa ġiet trasferita għat-22 ta' Awwissu, nhar l-ottava tat-tluħ tal-Verġni Marija fis-sema, biex hekk tkun tidher aħjar ir-rabta bejn ir-regalità tal-Verġni Marija u t-tluħ tagħha fis-sema. Sa mill-ewwel sekli tal-Knisja, l-insara emnu li l-Verġni Mqaddsa hija Reġina. Iġabet fid-dinja iben li sa mill-mument tat-tnissil tiegħu minħabba l-għaqda ipostatika tan-natura umana ma' dik divina ukoll bħala bniedem kien sultan u mulej ta' kollox. Għalhekk kien tassew xieraq li l-Knisja twaqqaf din il-festa biex tunura lill-Verġni Marija b'dan it-titlu ta' Reġina. Illum jaħbad 8 jum fost l-ottava tas-solennità tal-Assunta li għadna kif iċċelebrajna. Tassew kien jixraq li l-Knisja tmexxi id-data tal-festa tal-lum mill-31 ta' Mejju għat-22 ta' Awwissu, għax fil-waqt li fl-Assunta fakkarna ir-rebħa totali ta' Marija fuq il-mewt, rebħa li Kristu ta' lill-Ommu l-Għażiża, hekk illum infakru l-unur li żejjina bih, dak ta' Reġina. Dan il-misteru jagħmel sens għaliex Marija kienet ir-re tar-rejiet. Hawn għandna kliem il-Papa Piju XII fl-1954 meta waqqaf din il-festa ta' Marija Reġina. Sa mill-bidu tal-Knisja Kattolika, l-insara kemm fi żmien ta' rebħa u b'mod speċjali fi żmien ta' kriżi indirizzaw talb ta' supplika, innijiet u tifħir u qima lil Marija Reġina u t-tama tagħhom qatt ma naqset li poġġew f'omm ir-Re Divin Ġesu Kristu u lanqas fallit dik il-fidi li aħna tallimna li Marija, il-Verġni Omm Alla, issaltan fuq id-dinja kollha bħala Omm li jinteressa mill-ħtiġijiet tagħna u lieda. Hekk kif hi ġiet inkurunata bil-barka tas-sema bil-glorja ta' Reġina. Wieħed jista' jaqra wkoll x'qal il-Papa Maħbub Ġwanni Pawlu II dwar Marija, is-Sultana tal-Univers fil-Lumen Gentium, il-Kostituzzjoni Dogmatika dwar il-Knisja, 21 ta' Novembru tas-sena 1964. Meta nsegwu tant ġrajiet tal-waħx li seħħew fl-istorja tal-umanità, il-waqa' ta' postijiet u nazzjonijiet kbar, ma nistgħux ma nosservawx li anki fi żminijietna donna għaddejja bħal mewġa ta' vjolenza u ħażen minn fuq id-dinja kollha. It-teddida ta' din il-kriżi dejjem imliet il-qalb tan-nisrani bl-uġieħ u għalhekk b'kunfidenza kbira irrikorrejna għand Marija ir-Reġina tagħna u rejnija s-sentimenti filjali ta' qima lejha li mhumiex tagħna biss imma ta' kull min hu kburi li hu nisrani. B'dan f'moħħna ejjew nitolbuha, Marija, Reġina tas-sema u tal-art, itlob għalina u magħna sabiex ibnek Ġesu isaltan fuq il-qlub kollha tad-dinja. U x'titlob minna ulieda
din ir-Reġina Ejdu r-Rużarju, ejdu r-Rużarju, ejdu r-Rużarju. Din is-sentenza li Marija tenniet kull darba li deret fuq din l-art tibqa' tidwi tul is-snin għax bħal donnu għadna ma kkuntentajniex. Jekk hi titlob minna propju din l-istess talba kull darba, mela x'qawwa hemm fiha. Intemmen fil-qawwa tar-Rużarju li hi talba ma' Marija, jekk iva, mela xieraq li titloba fuq bażi regolari. Illum jeżistu ħafna għajnuniet biex wieħed jitlob ir-Rużarju. Tistgħu tużaw anki Vidjos fuq YouTube u anki fuq ir-radju u televiżjoni. Ħadd m'għandu jġib skuża li ma jistax jgħid ir-Rużarju waħdu jew li ma jafx jgħidu. Din li ġejja hija waħda mill-antifoni tal-Madonna li tingħat wara t-talba ta' elu il-jum. Islim, o Sultana tas-sema sit l-anġli, int l-erqu l-bib safi mnejġi dawl id-dinja. O Verġni glorjuża ta' ġmiel u żbuħija, islim għalik, itlob lil Kristu għalina. Amen.